Malta għandha uffiċjalment il-preżenza tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa għas-siċċur li ġejjin. Din il-Presidenza bdiet waqt laqgħa tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tas-46 stat membru tal-organizzazzjoni li saret fil-Lussemburgu. Pajjiżna qed jingħata din ir-responsabbiltà raba' darba u propju 60 sena wara li ssieħeb f'din l-organizzazzjoni internazzjonali fl-1965 b'mod simboliku il-Lussemburgu li kellha l-Presidenza fl-aħħar 6 xhur għaddiet it-tmexxija lil Malta. Ftit minuti wara dan il-mument storiku għan jiskellem mad-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg f'kollegament virtwali fejn semma il-prioritajiet tal-Presidenza Maltija. Illum Malta ġiet bdata b'din ir-responsabilità ġdida, Presidenza li ser tara 6 xhur ta' impenn fuq diversi prioritajiet. Prioritajiet li jvarjaw ovvjament minn tribunal speċjali biex iżomm il-dawk responsabbli mill-gwerra ta' aggressjoni fl-Ukrajna sa ħidma fil-komunitajiet madwar il-kontinent Ewropew jekk hux fuq it-tfal, il-vjolenza domestika, speċjalment vjolenza fuq in-nisa, il-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fil-ħajja demokratika, protezzjoni ta' tfal u mill-abbużi rispettivi, jiġifieri ser tkun waħda impenjattiva. Dr. Borg sostna li matul dan il-perjodu se jsiru diversi laqat għolja, avvenimenti u anke żjarat. Fakkar li din ir-responsabbiltà ġdida ġew wara l-esperjenza li Malta kellha fis-siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda u anke fil-preżenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE. Bla dubju ta' xejn huma sfidi differenti imma simili għaliex il-kuntest li qed ngħixu fih jibqa' dak li jpoġġi ħafna sfidi fuq is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu. Id-Deputat Prim Ministru qal kif din il-Presidenza hija opportunità favur ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Hija opportunità wkoll illi Malta turi l-kumplament tal-kontinent u l-kumplament tad-dinja illi għandha mhux biss valuri sodi iżda permezz tagħhom tista' anke tagħti id-direzzjoni illi l-kumplament tal-Ewropa tant għandha bżonn bħalissa. U temm jisħaq li Malta determinata li tkompli tibni fuq il-kisbiet tal-Presidenza tal-Lussemburgu u anke appella biex il-pajjiżi kollha jaħdmu flimkien ħalli bekk tinbena Ewropa aktar reżiljenti għal ġid tal-ġenerazzjonijiet ta' warajna.